Il-komunikazzjoni, il-kreattività, l-empatija u l-użu tal-computers huma fost l-aktar ħiliet li għandhom il-Maltin u l-Awċin. Da ħareġ mill-ewwel stħarriġ dwar il-ħiliet li sar f'pajjiżna sentejlu u li ġie ppubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Dan biex ikun hawn stampa ċara tal-ħiliet ta' dawk li għandhom bejn 15 u l-64 sena f'pajjiżna, il-perjodu li ġeneralment persuna taħdem matul ħajjitha. Minn dan l-istħarriġ ħareġ kif l-aktar ħiliet li ħadnu l-aktar nies ma' 78% tal-popolazzjoni huma li jgħinu lin-nies u li jafu iħaddmu computer. Dan fil-waqt li 3 minn kull 4 Maltin għandhom ħiliet ta' komunikazzjoni, kollaborazzjoni u kreattività. Dawn jinkludu ħiliet bħal soluzzjonijiet għal problemi, intervisti u promozzjoni ta' affarijiet fis-suq. Kważi 2/3 tal-Maltin għandhom ħiliet maniġerjali. F'ħiliet oħra tekniċi bħal użu ta' makkinarju speċifiku dawn jammontaw għal aktar minn 38% u dawk ta' kostruzzjoni jammontaw għal 24%. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif kien hemm ħiliet komuni kemm għan-nisa u kemm għall-irġiel bħal dawk li jafu jużaw computer, ħiliet maniġerjali u l-komunikazzjoni u l-kreattività. Dan fil-waqt li f'ħiliet bħal dawk ta' użu ta' makkinarju u fil-kostruzzjoni, rata l-irġiel tisboq sow dik tan-nisa. In-nisa jaqbżu sow lill-irġiel f'dik li hija kura u empatija. Minn dan l-istudju tal-NSO joħroġ ukoll kif 1.2% tal-popolazzjoni Maltija qalu li m'għandhomx ħiliet ekwivalenti għal ftit aktar minn 3500 persuna. Skont l-NSO aktar minn 2300 huma nisa u l-kumplament huma irġiel. Hawnhekk ħareġ l-aktar kategorija ta' età ta' dawk li qalu li m'għandhomx ħiliet hija ta' bejn il-45 u l-64 sena, waqt li l-inqas hija l-faxxa taż-żgħażagħ ta' bejn il-15 u l-24 sena.